Sirt naflejt t-transkura. Mendisht ta t-ikas l-istruzzjoni t-letajnik. A xiexe t-referi? Da fuqix. Fuq il-kast iġara sitta xin senilu. Tila biex tal-eblaħ. Minix nilaba tal-eblaħ. U ma nafxinu jinkwetak. Il-fall ta' dak il-kasa tu għedix ġifridejn. Għetti femissa. Imma mem lebda periklu jinstab tarf kif t-wetta id-delitt. Ma jinteressanix. Ma nistawx nirriskjaw. Għax ma tajx ma taħmlux il-dak it-tifel. Ma nafx għamillek jien. X'għamilli? Ma jismax waħda mill-li ngħidu jien, dak li għamilli. U dak kollu dwar tiegħek, għax ħallejtu jagħmel li jrid. Issa jien tlaqt il-barra, forsi wara ġurnata xogħol, ikun issa nieħu flixkom barra mill-kwiet. Diġeni. Ikollok ċans morem. Ħu drink. Minix qed nifhem Krista. Issa jmislilek li tafdani. Murem, ma jkollok tweġib għal dak li qed tistaqsi dwaru. Mur fit-tard. Mur, u tifhimni. Issaqsi xejn aktar. Il-bira ħimilju ta' istruzzjonijiet biex niżommajni hemm miftuħin fuqek. Qalli li qed jissuspetta li inti qed grefex xi ħaġa. Tassew? U għaliex qed tissuspetta fija? Ma nafx! Forsi l-imġiba tiegħek jew forsi x'ħadd ma niparla xi ħaġa? Tox tinkwieta. Għandi s-sitwazzjoni taħt kontroll. U Emilio ma jista' jagħmel li xejn. Għatlek jien biex ma tdaħħalx it-tifel tiegħu fl-istorja. Imminta se kiebsa! Dak il-fajn iżżidu l-arkivi fuq ordi ta' Superintendent Kassar. Sibtu informak. Ma zgulli ma informanix. Emme ti mistakat li tafx. Ejn naf, Steve. Ma dan, għaliex iddeċita li jnisslu l-arkiv. Apparentament, għax ma sar lebda progress fuq il-kas. Ma zgulli ma jsirx progress. Jekk qatt ma sibta poċ ma ntħadd biex nsolfih dan il-kas. Ma nadi għalik il-lejla. Ikunu wara l-10 naħseb. Tajjeb ta. Fej serjen il-lejla. Għamru neħdu drink. Bulli, jien ġej magħkom. Forsi ma rridux. Ejx apportani, xorta ġej. Mela, mhux li reġ' mal-ħabiba l-lejla. Mela d-dal Maħmud se tiorax ma' xi waħda. U minn idi li spirturata. Ejja. Ħadd ħollu l-sjena kissa int. U wara kollox jien mu qed noħroġ muħaġbin, tivvinta għalix. Ejja ħi. Għadejdu li fej sejrejn. Wala ħansira kemm minn xi ġbin. Ma rridux. Għajja, għazum għakum. Bosni wahda unajdlek. Aħra plem. Ġejta, zu kol fiex. Soltas, soltas, bot. Jek xieħoċ bokħi. Tuni ċan serba tijem uħna. Urfla, ifla skullu għadkom. Ħanara. Ma stanna daċ xej. Dawk il-flus suppost iġa għedin għana. Għantek raġu. Għandek raġun, Sir Desmond. Imma, ma stajġi ġewun kumqabel. Għatlek ma titnejx bina, minti rrid kompli twebbes rasek. Ġem. Emmi, dik it-tfajla li kellimkom fuqha. Iva, d-durux kollu, b'daqqax tinduna. Bari, mġbin, għamu nikellem għajdu. Bara taħħa sajta, kummedjax. Astra. Bara, sira kemmelt melħa xbin. Xdijaj, jgħati ċassa. U sandwich jgħar.